Il-partit tagħna jien ma nixtieqx li narah jikrolla, anzi jikber biex nibqgħu naħdmu ħalli jkollna partit b'saħħtu għall-elezzjonijiet li ġejjin. Sa naffaċċjaw elezzjonijiet. Jekk ma naħdmux għalihom bil-għaqal, jirrumblawna. Dan kien is-sentiment ġenerali tal-Kunsilliera Nazzjonalisti waqt il-Kunsill Ġenerali li ttella l-bieraħ. Kunsill li emenda l-istatut tal-partit biex bekk Beppe Fenekadami u Mario De Marco ikunu jistgħu jinħattru tnejn li huma bħala viċi kapijiet. Waqt id-diskors tiegħu Simon Busuttil qal b'mod ċar illi matul it-tmexxija tiegħu ser jara li jżomm dejjem l-interessi tal-Partit Nazzjonalista l-ewwel u qabel kollox. Nkunu partit bil-bib tagħna miftuħ beraħ għal min ikun irid jikkontribwixxi fil-Partit Nazzjonalista. Sakemm min jidħol minn dak il-bib iżomm l-interessi tal-Partit Nazzjonalista l-ewwel u qabel kollox. Dikjarazzjoni simili għamilha wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li sostna li l-ewwel interess tal-partit huwa l-ġid komuni tiegħu innifsu. Għaliex f'dak kollu li jagħmel Simon, f'dak kollu li jagħmel il-partit, dejjem inżommu il-ġid komuni u l-ġid ta' dan il-partit. Borġuluvir qal li l-ħolma tiegħu ta' sħabu nazzjonalisti hija dik biss li jerġgħu jirbħu l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Illum għandna ħolma oħra, illi bitmexxija ġdida aħna nerġgħu niksbu il-fiduċja tal-maġġoranza tal-poplu Malti illi forsi fl-aħħar elezzjoni dawk in-nies illi kellhom il-fiduċja tagħhom fil-Partit Nazzjonalista raw it-tama tagħhom fil-Partit Laburista. Din il-politika li qed ħares biss li l-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni l-ġejja irrepetwa wkoll elementi ġodda fih dan il-Partit Nazzjonalista fosthom il-kandidata Therese Komodini Kakija li kienet ukoll waħda minn dawk il-kunsilliera illi nominat lil Busuttil bħala kap tal-partit. Vera aħna rridu nkunu partit rebbieħ fil-5 snin li ġejjin, però l-5 snin diġà bdew jonqsu. Il-membru veteran Francis Zammid-Dimek qal illi dawn l-emendi għandhom ikomplu jgħinu lil Partit Nazzjonalista biex jilħaq il-mira tiegħu li jerġa' jkun fil-gvern. Inni nenfasizza l-ħtieġa li l-istrutturi tagħna nagħmluhom weatherproof. Għaliex qed ngħid hekk? Għaliex it-tendenza tagħna ħafna drabi fil-passat kienet li nagħmlu strutturi tal-partit li jaħdmu meta aħna partit fl-oppożizzjoni. Però aħna l-mira politika prinċipali tagħna tibqa' dejjem li nkunu l-partit fil-gvern. Il-Presidenta tal-Eżekuttiv Nazzjonalista Marta Sportelli ukoll saħħet fuq l-importanza li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jirbaħ il-fiduċja tan-nies biex jerġa' jiggverna mill-ġdid. Partit nemmen li rridu nerġgħu nirbħu il-fiduċja tan-nies. L-ex-President tal-Kunsill Ġenerali Viktor Xerri u kif ukoll il-kandidat nazzjonalista Noel Galja appellaw lil kunsilliera biex iwettqu r-riformi meħtieġa fih dan l-istrutturi tal-partit sabiex bekk jerġgħu jibdew jirbħu l-elezzjonijiet mill-ġdid. Anti li nfittxu nagħmlu dan it-tibdil din hija l-ewwel waħda minn sensiela ta' tibdiliet li wieħed jista' jara illi ħajsiru fil-futur, m'għandniex ħin x'naħlu, irridu nfittxu nibdew nagħmlu dawn it-tibdiliet sabiex fl-aħħar mill-aħħar nerġgħu nibdew niksbu l-fiduċja tan-nies u nkomplu nsaħħu l-partit għal meta jerġa' jiġi test elettorali ieħor. Bħal da żmien sena ħajkollna l-ewwel test elettorali, dak tal-Parlament Ewropew. U jekk ħankomplu nħallu biex sakemm nemendaw l-istatut da nistgħu nittilfu ħafna żmien. Din l-arroganza min-naħa tal-esponenti nazzjonalisti li mhux qed jaraw xejn għajr li jirbħu l-elezzjonijiet li ġejjin kompli tiġi konfermata mill-kandidat nazzjonalista Malcolm Mifsud li l-unika tragward li jara li għandhom qudiemhom il-kunsilliera nazzjonalisti huwa dak li jeleġġu lil Busuttil bħala l-Prim Ministru ta' pajjiżna. Simon Busuttil huwa l-kap tagħna. Għada nifhem li inti ħatieħu il-ġurament ta' kap tal-Oppożizzjoni. Imma l-iktar importanti li fil-5 snin li ġejjin ħanaħdmu biex inti tkun il-Prim Ministru ta' Malta. Kristjan Mikallef sostna li l-ebda partit f'pajjiżna ma jista' jagħmel ġid tal-poplu Malti daqs il-Partit Nazzjonalista u bekk dan il-partit fi kliemu għandu jerġa' jiggverna mill-ġdid fl-iqsar żmien possibbli. Fl-iqsar żmien possibbli b'din il-proposta wkoll fost
elementi oħrajn, inkunu tassew il-partit li jerġa' jkun fil-gvern. Għaliex il-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit li kiteb l-aqwa u l-aktar paġni importanti ta' dan il-pajjiż, paġni li fil-verità l-ebda partit ieħor f'pajjiżna ma kellu l-kapaċità jagħmilhom għajr il-Partit Nazzjonalista. Alexis Kallus, il-persuna li kien għadda kummenti razzisti meta kien jirrappreżenta lil Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi, enfasizza li kulħadd għandu jkun lejali lejn it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u botta għall-eks deputat nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia li kritika l-ewwel deċiżjonijiet li ħabu żuttil fl-aħħar jiem. Il-kunsilliera kollha ejjew qatt ma noqsu mill-lealtà tagħna lejn il-Partit Nazzjonalista u lejn it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Minnaħa l-oħra l-Kunsillier Nazzjonalista Manuel Merċieqa qal li l-elezzjonijiet jintrebħu mill-partiti li ma jagħmlu xejn. Għalhekk, il-Partit Nazzjonalista matul dawn il-5 snin li ġej fi kliemu jista' joqgħod bidu fuq zaqqu u ma jagħmel xejn ukoll. Ftit xhur ilu xarejn ilu rajna illi tagħmel x'tagħmel f'dan il-pajjiż fl-aħħar mill-aħħar tispiċċa tigverna anke jekk ma tagħmel xejn u kieku rridu aħna wkoll nistgħu nażlu li noqogħdu kwieti ma nbidlu xejn u noqogħdu fejn konna għax nafu li xi darba nerġgħu nerbħu l-elezzjoni jew aħjar il-Partit Laburista jerġa' jitlef postu. Dawn id-dikjarazzjonijiet ikomplu jikxfu l-maskra ta' Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista hekk kif l-unika interess u priorità tagħhom mhijiex il-ġid tal-pajjiż, iżda li jirbħu l-elezzjonijiet biex jibqgħu igranfati mas-siġġu tal-poter.